Telefonata li ssir fuq il-linja tal-emerġenza 112 u tkun tirrikjedi l-assistenza tal-pulizija tieħu biss medja ta' 3 sekondi biex tiġi mwieġba. Dan qalulna l-Ispettur Antoine Cilja, responsabbli mill-Command and Control Room tal-Pulizija, f'intervista li għamilna miegħu dwar il-ħidma fih dan din it-taqsima. Fil-kamra li sservi bħala l-ewwel punt ta' kuntatt tal-pubbliku mal-Pulizija, l-Ispettur Cilja nnota l-ħidma li ssir mal-pubbliku li jkun irid jagħmel kuntatt mal-Pulizija b'mod telefoniku jew elettroniku. Il-membri hawnhekk nirrispondu ammont ta' telefonati li jidħlu kuljum, kif ukoll diversi mezzi soċjali bħal Facebook, Messenger, fejn jitlunna rapporti, complaints u anke informazzjoni. It-telefonati li jidħlu jkunu jirrikjedu għajnuna differenti, bħal pereżempju rapporti li jistgħu jieħdu ħsibhom tal-assa u oħrajn akbar li jkunu jirrikjedu l-assistenza tar-Rapid Intervention Unit u f'ċertu każi anki tal-Special Intervention Unit. Kif talna fil-kamra mill-ewwel ġibdet line mappa kbira fuq screen li tagħti stampa ċara lil dawn l-uffiċjali ta' fejn qegħdin l-assi tal-korp fit-triq, jiġifieri l-vetturi li jirrispondu l-ewwel għal dawn ir-rapporti. Dik hija data track tal-vetturi kollha tal-korp, l-assets kollha li jinkludu anki d-dajes, fejn ikun hemm bżonn nkunu nafu li l-imkarozza jew li ma asset ħaniedu lajk tkun fil-viċin li se tirrispondi iktar malajr. Kuljum f'din il-kamra jidħlu mijiet ta' telefonati. Fl-ewwel 3 xhur tas-sena biss ġew imwieġba aktar minn 40,000 telefonata, mis-27 uffiċjali li bejniethom iżommu s-servizz għaddej 24 siegħa kuljum. Matul l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kellna il fuq minn 40,000 telefonata u kienu varji fejn kien hemm sejħiet għall-għajnuna, rapporti, reati kriminali, kif ukoll anke informazzjoni, jew anke calls li ma jkollhomx jaqsmu xejn mas-servizzi li nofru aħna bħala korp. Fuq in-nota tal-aħħar kumment l-Ispettur fakkar li n-numri tal-emerġenza qegħdin hemm isimhom magħhom għal każi ta' emerġenza u għalhekk appella l-użu għaqli ta' dawn is-servizzi. Kemm il-112 kif ukoll il-119, il-119 huwa crime stop u l-112 huwa l-emerġenza huma numri importanti ħafna li ma naħlux ħin fuqhom. Dawn jiridu jintużaw biss f'każ ta' emerġenza jew il-119 f'każ li inti tirrapporta reat li qed jiġri dak il-ħin stess. Il-numri l-oħra tal-korp li huma l-ġenerik nissibuhom anke fuq il-mezzi soċjali kollha jintużaw għal bniedem li jagħmel kuntatt mal-korp. Issa, meta xi ħadd jirrapporta xi inċidenti jew xi ħaġa, l-importanti li jkollna informazzjoni tajba u jkunu konċiżi.